Raġel ta' 30 sena mill-Ghana tressaq fil-qorti ta' Għawdex l-4 wara nofsinhar akkużat bil-qtil ta' Rita Ellul, l-om ta' 3 tfal li nhar is-Sibt li għadda nqatlet f'Gata fis-sodda tagħha. Lauren Sabina ddaħħal il-qorti b'wiċċu motti u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih quddiem il-Maġistrat Bridget Ellul għalkemm se jkun qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Jidher li kien Lauren Sabina stess li rrapport tal-mewt ta' Rita Ellul lill-Pulizija wara li kien ilu f'relazzjoni magħha għal 4 snin. Bl-ipotezi għall-ewwel kienet li s-sieħba tiegħu mietet mewta naturali. Meta l-akkużat u l-familja tal-vittma kienu fi triqithom lejn Għawdex, jidher li qamet kommozzjoni fuq il-vapur tal-Gozo Channel, tant li kellhom jintervjenu l-Pulizija. Id-delitt, żvelat mill-ġurnal In-Nazzjon l-4 filgħodu, seħħ f'appartament fi triq Dun Franġisk Mizzi f'Ainsielam Għawdex. L-appartament għadu qiegħed ikun massess mill-Pulizija tad-Distrett. Il-Pulizija kienet magħrufa b'dan il-każ nhar is-Sibt għal ħabta ta' nofsinhar, hekk kif tim mediku mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex issejjaħ għall-assistenza f'dan l-appartament. Kien nhar it-tlieta wara nofsinhar li mill-awtopsja ħareġ ċar li l-omm ma kienx mietet mewta naturali fis-sodda tagħha, iżda kienet f'Gata b'sinjal ta' vjolenza fl-on u s-sider tal-mara. Għalkemm il-vittma Rita Ellul kienet mill-Klin, jirriżulta li fl-aħħar xhur kienet qed tgħix f'appartament f'Ainsielam propju fil-post fejn seħħ id-delitt. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-ispetturi Joseph Gawci, Wayne Kawki u Kurt Zara filwaqt li għal bina der l-avukat Joseph Grech. Intant, fost ir-reazzjonijiet fuq il-mezzi soċjali, spikkaw ta' bint Rita Ellul, Georgina, u kuġinta Sephora Tabone li selmet li Rita Ellul poeżija li fija referita għal mod kif għall-imħabba li kienet tħobb kellha tħallas prezz qares ħafna.